هنعمل فيلمات نسبيغا البش سيستيميكو مالو البش او ديفيرسيتي بي اس البش سيستيميكو او بش يزيستي انسكتيتشيدا او انكي لومو فونجيتشيدا كان يلو زمن مانا جفيري البديوة تراديشنال هنايتك يوزاو دا التب تا باش وهو انك دلكتانتي على سك جفيري اللي عندهم اللي importanti irti kollok انتي تكون تاف تزاخ qualunque biex ti tkun kapaċi taqra il-label, kma taqraħiex il-label tistaqsi ma t-min xtrajtu u timxi mal-linja gwida u tiħu prekawzjoni. Issa kif jaħdem il-biex sistemiku? Jekk jiena għandi siġra mwalaw, per eżempju, u nixtieq nitritja għas-susa, per eżempju, din li nagħmel jew nitfa mad-dawra. Nitfa ftit biex sistemiku illum għaw anki granules ma nafx Malta jizistix imma jizistu nassum li għaw għol li inti tolqot ftit wara jew issaqi ma d-dawra il-pjanta nizlu fl-eru u t-tallaw fil-sepp il-sepp u dak il-likwidu li id-dem għanajdu għek tal-pjanta id-dem tal-sġra u tajjeb għax selettif u għallura ma nultux aħna naħal etc. ġifiri qed nultu il-miskta, s-sosa, ġifiri dak it-tip ta' insetti li jagħmlu direttament ħsara fuq il-werqa jew iz-zokk ta' dik is-siġra jew pjanta. Dak huwa biss biex sistemiku, issa però sa fenna fien il-fungiċida li jew jekk inti tolqot werqa. Hemmhekk pereżempju għandna l-qara ħamra. Jekk tolqot werqa jimxi fuq il-werqa kollha, ma naħsibx li hawn fungiċida ma nafx, ġifieri jekk hawn minnu forsi jifhem jew forsi ħarġu laħ uħarġu oħrajn u ma nafx bihom jien. Sa fenna fien il-fungiċida is-sistemiku fuq sistemiku qed nitkellmu ma jimxix ġo sepp ġo zokk kollu u ma jinferix mal-pjanta. Sa fenna fien sal-werqa biss jaslu. Issa safenna fien ukoll organic organiku għall-bidi organika sistemiku biex sistemiku ma naħsibx li jaw ma nafx ġifieri rid niċċekkja fuqha però issa safenna fien ma nafx li jeżisti l-organic iktar jaħdem jekk għandna il-pest għandna l-insett naqbdu u nitritjaw lilu jew inkella nużawh bħala prekawzjoni sewa innużaw ċertu biex bħal nim oil etc. u xorta rridu nieħdu il-prekawzjonijiet meħtieġa mhux għax ikun biex organiku ma jagħmilna xejn. Kwalunkwe tip ta' biex huwa tip ta' mediċina. Jekk huwa preventiv, jekk huwa kurattiv, itnel huma xorta huwa tip ta' kimika. Issa taqblu ma taqblux dbixxu ma dbixxux dika storja kulħadd jagħmel affarijiet illum hawn importanti li nieħdu ħsieb il-pjanti tagħna importanti li l-prodott ma jkunx marit ħalli ma jmarraċ lilna però il-bex selettiv huwa ideali pereżempju għal siġar jew pjanti li qegħdin forsi floli ma nilħqhomx u rridu nieħdu ħsiebhom kif xieraq sewwa ġifieri illum nafu li hawn ħafna mard hawn ħafna dilettanti wkoll anki fid-djar ma nissuġerix li tbixxu fid-djar speċjalment però il-mard hemm ikun ġifieri min huwa bidwi u min irid forsi prodott tajjeb is-selettiv nerġa' ngħid huwa studjat speċifiku għal ċertu tip ta' insetti. Jiġifieri mhux kull biex jagħmel ħsara, jiġifieri kważi noqgħod iktar fuq biex
li huwa sistemiku milli fuq il-bex tal-ilma sapun żejt ħal ma nafx tużaw iktar. Għax dawk huma pruvati, testjati bħalma kellna issa l-vaċċin. Il-vaċċin nofs id-dinja ħaditu, jiġifieri f'sitt xhur il-ħaqna għamilna vaċċin. Dawn huma studjati fil-laboratorji biex propju jeqirdu jew jikkuraw ħanejdu hekk dat-tip ta' insetti jikkuraw il-pjanti tagħna biex aħna finalment ikollna prodott aħjar. Għax wara kollox inut li noqogħdu ngħidu u sistemiku biex sistemiku forsi nużawh darba darbtejn kull fis-sena. Kemm teqret inti l-life cycle ta' dak l-insett. Jiġifieri mhuwiex xi ħaġa apparti li huma mhumiex b'xejn, il-bex sistemiku mhuwiex b'xejn. Ma jfissirx li jiena nużah sewwa, ġifieri laqas jiena qed nagħti spunt ta' x'inhu biex sistemiku għax qed nisma' ħafna ġifieri li għax dak jagħmel hekk u dak jagħmel hekk. Kważi nippreferi s-sistemiku nerġa' ngħidilkom illi ma da mhux nippreferi jiena ġifieri qabel ma tużaw jew tkunu ħad tużaw tistaqsu tfittxu tagħmlu naqra riċerka biex wieħed ikun jaf x'ha jitfa' u x'ha juża. Min m'għandux u liċenzji eċetera u jixtieq jieħuħsib is-siġar tiegħu importanti tqabdu l-min jifhem u għandu l-liċenzja biex jaqdikom. U hekk intom titritjaw s-siġra darba għal dejjem għal dik is-sena ġifieri, atleast imma ta' min tieħdu ħsieb is-siġar. Speċjalment it-tin il-bajtar ta' San Ġwan li qed jinqered bil-mod il-mod u s-sanki l-ħarruba u ċertu siġar oħrajn fattut u ċawsli. Dak kollox għallum, grazzi.